Diskors ta' satejn li fih Joseph Muscat ma ndirizzax il-problemi tal-familji l-aktar batuti fis-soċjetà tagħna, tal-ħaddiema li mhumiex ilaħqu mal-ħajja, taż-żgħażagħ li qed iħossu l-pis tal-kirjiet dejjem jolew u tal-anzjani li qed jaraw żidiet kbar fil-prezzijiet ta' prodotti essenzjali. Il-Prim Ministru kien qed jindirizza l-Kamra tar-Rappreżentanti ġimgħa wara li l-Ministru tal-Finanzi preżenta l-Baġit tas-sena d-dieħla, diskors illi fih għamel kważi satejn jipprova jiskuża l-politika tiegħu illi jġib iżjed barranin jaħdmu Malta, fejn kien ċar ħafna illi hu ma jara xejn ħażin li jiġbed cheap labor u barranin jaħdmu taħt il-qilla tax-xemx. Ma jridx jiġu barranin biex jaħdmu fil-qilla tax-xemx tagħna, biex jaħdmu fit-toroq il-ġodda li qegħdin nagħmlu. Ma jridx barranin li jisservu lill-familji tagħna u lit-turisti fil-postijiet ta' divertiment. U mbagħad min se jagħmlu dan ix-xogħol? Muscat beda d-diskors tiegħu billi qal illi l-familji fil-Kċina jafu li l-Gvern ta' aktar mid-doppju meta fil-verità kulħadd jaf li żieda ta' 233 fi żmien ta' suppost surplus hija waħda mill-iżgħar żidiet fl-aħħar 8 snin. Filwaqt illi reġa' semma it-tema ta' Halloween kien evidenti li Joseph Muscat prova jilqa' diskors pożittiv tal-kap tal-Oppożizzjoni l-jum ta' qabel billi talab lil membri tal-grupp parlamentari tiegħu joqogħdu iħabbtu l-ħin kollu fuq il-bankijiet tul id-diskors tiegħu. Għaxalija, Sur President. U l-Prim Ministru Joseph Muscat prova jgiddeb l-istudju ta' Ernst & Young li fih riżulta li Malta m'għadix attrajenti għall-investiment, għalkemm f'mument minnhom ġidaru mal-ħajt u kellu jammetti li hawn 4,000 negozju f'pajjiżna li qed jalqu kull sena. Kap tal-Oppożizzjoni għalilna l-iltaqa' ma' min għalaq kumpanija. Veru, jeżisti min jagħlaq kumpanija u min ma jmux tajjeb fin-negozju. F'pajjiżna f'sena ikun hemm 4,000 negozju li jagħlaq. Apparti dan prova jirridikola l-inkwiet tan-nies dwar l-influss ta' ħaddiema barranin f'Malta. Għall-Prim Ministru dan mhuwiex minnu. Dwar is-sistema ta' trasport bil-vannijiet ta' tfal tal-iskola, Muscat kellu jammetti li għatfadal għexieren li għadhom mhux moqdija. Fadal persuni li mhumiex moqdija. Fadal madwar 700 tfal li għadhom mhumiex moqdija. Din fil-fatt hija kwistjoni li ma ġietx indirizzata fil-baġit tiegħu stess. Interessanti l-fatt illi lejn l-aħħar tad-diskors Muscat beda jiftaħar illi mhux sejħu Art ODZ biex jibni units tal-housing meta huwa ċar illi hu ma jara xejn ħażin illi Ministru tiegħu iħaffer pool fuq Art ODZ. Tul id-diskors fil-Parlament minflok wieġeb numru ta' kwistjonijiet serji, Muscat spiċċa jistaqsi id-domandi huwa stess.